Mindu twaqqaf fil-Fond Soċjali u għall-Iżvilupp Nazzjonali ħareġ aktar minn 109 miljun euro għal proġetti soċjali fosthom għall-akkomodazzjoni soċjali, s-saħħa u l-inizjattivi sportivi. Meta ħareġ ir-rapport annwali awditjat tiegħu, dan il-fond li fih jidħlu flus mill-programm tar-residenza qabel magħruf bħala l-IIP biex jiġu amministrati għal ġid tal-poplu, intqal is-sena l-oħra daħlu fil-fond rib 28 miljun euro biex minn Mindu twaqqaf 6 snin ilu. Fil-fond daħlu kważi 600 miljun euro. Is-sena l-oħra, s-sena meta faqqet il-pandemija, dan il-fond xorta għamel profitt ta' kważi 60,000 euro netti. Is-sena l-oħra mill-Fond Soċjali u għall-Iżvilupp Nazzjonali ingħataw 66 miljun euro għall-akkomodazzjoni soċjali fosthom il-bini ta' bosta appartamenti għal housing soċjali, 5 miljun euro l-Puttinu biex jinxtraw iżjed appartamenti fiċ-ċentru ta' Londra fejn tfal u ċittadini oħra Maltin imorru jiġivu il-kura għal kanċer fost oħrajn, 10 miljun euro għaċ-ċentri tas-saħħa madwar Malta u Għawdex, 1.5 miljun euro għal Caritas biex din tinvesti f'ċentru ġdid fi Bla tal-Bajda u 950,000 euro f'investiment apparat tal-kardjoloġija fl-isptar Mater Dei. Finanzjament notevoli ieħor kien ta' 3 miljun euro fi proġetti ta' tħaddir urban. Mir-rapport ħareġ ukoll il-valur tal-assi kollha tal-fond stiedu bi kważi 5% minn ftit aktar minn 570 miljun euro għal ftit aktar minn 598 miljun euro. Fost dawn hemm assi li huma investimenti barranin u oħrajn lokali.